Qedtilkom il-Kbir Ghadu ġej. U qiegħed ċabċipa. Il-Kbir wasal. Għadu ġej għaliex issa hemm rock opera x'nista' ngħidilha? Musical. Għajdilna fuq. Musical miktub oriġinali, ibbażata fuq id-diski ta' dan il-living legend li għandna hawnhekk Freddie Portelli. Bid-diski tiegħu. Bid-diski tiegħu. U hemm storja ġo fiha. Hemm storja oriġinali, miktub oriġinali. Meta se ssir? Mid-disa ta' wissu l-qudiem, l-MCC min iħobb ir-rock and roll u iħobb il-musicals u jħobb jiċċaqlaq u daw l-affarijiet qed Jiena nibbukja mal-ewwel ġurnata x'jiena Freddie Portelli huwa il-number one. Darba kien hemm kunċert ta' Elton John u kien hemm Freddie Portelli. Kelli l-biljetti għatnej u mort għal Freddie Portelli. Għaluli ta' Għajdilna xaġa, Freddie, qabel immorru. Ma nafx naqbad ngħidilkom. Mela tajdilna xi. Qatt ma nkun preparatux. Ok, mela, fidejkom il-Kbir Ghadu ġej, sinjuri, parti minn musical. Interessanti li se ssir fawissu. Titilfu ix. Il-Kbir Ghadu! Titħaċbija, mad-dinja merija, u kollox għal-siru, għax li kieku, taħħax għallek rasek kif jisemmu l-ikwid, dejjem għal-tikasek il-bajda xorta li, jek kifasbu kemkel, għajtelom ejja minne. Nafżat, kun nofsok armat, intħat waraħat, daqqa qalbek għad, u jekk bilek jgħidulek li ġej il-Maltem, sajjetti jissemmulek ix-xeta fil-frattem, xtajdilhom il-timbat, għajdilhom jien il-rat. Dak li trid. Prova kollox darba tnejn. Għax mid-dinja m'għandna xejn. Mela dwejja dik insu. Għamel tali tieħu Inta għamiltilna subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank jekk għadek m'għamilx, għamel issa biex tkun taf kull meta ntellew video sabiħ bħal dan l għadek kif rajt. Qed nistennik tagħmel subscribe.
Nistennik. Ok, ħaninżel ftit, ħanistennik tagħmel subscribe. Għamilt? Ok, ħanistennik ftit oħra. All right?